Charles Schembri għandu passjoni li la miegħu minn mindu kellu 15-il sena. Illum il-ġurnata pensjonant, refa mix-xogħol sentejn ilu, iżda l-passjoni għal karozzi tal-linja għadha tbaqbaq fih. Għatta snin xufier tal-linja, imma l-aħħar 20 sena tal-karriera tiegħu ħadimhom band oħra. Dan iżda ma naqqas xejn biex matul is-snin kompla jżid il-kollezzjoni ta' xarabanks minjaturi li huma kopja perfetta tal-karozzi tal-linja. Per eżempju dan kollu imtalla bil-martell, biba tinqalab bħal ta' veru hekk tara. Dak il-pjaċir tiegħi jiena. Dan għamlu oġġett kemm jista' jkun inqarreb il-ta' veru. X-xewqa tiegħi. Kien hemm kollox 16 kulur għal tal-linja, bir-rotot kollha maqsuma f'distretti bil-kuluri partikolari tagħhom. Ma' żmien qalbu kollha ħodor sakemm spiċċaw sofor. Biex kora paċenzja u għajna d-dettall, Charles issa għandu kollezzjoni ta' karozzi tal-linja li l-ewwel daqqatajn fuqhom tixet id-dedikazzjoni għal passatemp tiegħu. Ir-rotta l-iktar li kien jaħdem fuqha kienet in-nofsinhar ta' Malta, speċjalment il-Kottonera, Birżebbuġa, l-Gudja u Ħażabbar. Is-Sur Schembri li sal-lum baqa' magħruf bil-laqam tal-familja tal-Kalora jibni l-karozza tal-linja mill-fajber u l-injam. Sissa tiġa ħadem ma' 12 waħda u qed jaħdem fuq 2 oħra flimkien ma' ibnu. Iltqajt miegħu fil-garax fejn jaħdimhom f'San Ġiljan. Daw kif kunu rotot bil-kuluri. Fatti di-storja jekk tara. Il-karozzi tal-linja issa huma parti mill-istorja. Jibqgħu il-memorji u r-ritratti u għal Charles Schembri jibqgħu l-istorja ta' ħajtu, passjoni li nibtet fih u baqa' jġorra miegħu.